Il-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal se jagħmel għall-ewwel darba laqgħa ta' informazzjoni dwar il-benefiċċji soċjali u l-pensjonijiet, dan biex iservi ta' pjattaforma ta' informazzjoni fis-sfond ta' żidiet imħabbra fil-baġit kemm fil-pensjonijiet u anke f'benefiċċji oħrajn li jkomplu jsaħħu l-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin anke fi żminijiet ta' sfidi internazzjonali bla preċedent. Hawnhekk wieħed jista' jistaqsi dwar dawn l-inizjattivi soċjali u għandu jitkellem mal-Ministru Michael Falzon dwar din il-laqgħa. Qed immorru biex naraw direttament, nintaqgħu man nies direttament u naraw x'jistgħu ikollhom bżonn jew forsi anke naraw fejn nistgħu nagħmlu xi ħaġa differenti fil-qudiem. Hija prova naraw kif immorru ma jekk naraw li hemm qaċċ għal dawn it-tip ta' laqgħat ma niddejqu xejn nagħmlu iktar. Din il-laqgħa se ssir nhar il-ġimgħa 8 ta' Marzu fis-6 ta' filgħaxija fil-Lukanda Urban Valley f'San Ġwan. Wieħed jista' jibbukkja post billi jċempel fuq in-numru 2590-3010 jew 99 78 37 34.